din it talba s li fija biex nidu paragrafi, ħames talbiet fija n-fisa. Nara li, skużawni, kull invokazzjoni, kull petizzjoni f'din it talba ja indirizzata l-familja mqazza. Tibda bġesu Marija u Giuseppi, imbat it-tlet invokazzjoni l-oħrajn, familja mqazza ta' u l-axar wahda terġa ġesu Marija u Giuseppi. Ja, interessanti jesisti fil-waqt li aħna normalment it tartana u għandu li lil l-ġesu, jow li l-għaddisin għallura l il-Madonna San Giuseppe għal-jom, għaw nek bħala familja. Għalieħ għedin nitolbu l-ġesu għalieħ il-Madonna li għal San Giuseppe għalieħ. Għedin nitolbu fl-imkien. U dinja sabiħ jesisti jesabiħa li għetni tolbu familja siħa. ċertament, jem livelli differenti, il-mod kif nitolbu l-Madonna u l-San Giuseppe, maħni xin podġu l-ġessu fuq l-istess livell, għalla il-li sar b'nidem, persuna ta' trinita għaddisa. Pero etni tolbu anka l tal-kuntest, fl-laqda siħa ma' Marija u Giuseppi ċe, għetni tolbu l-ġessu għetni ħarsu l mill-aspetta l-inkarnazzjoni, Dan alla li sar b'nidem. U għal sar b'nidem u għammar fostna, daħalf din il-relazzjoni ma' Marija u Giuseppi fil kuntest ta' din il-familja. Et kontemplaw il-ġesu, ġesu li u dejjem fit ċentru s tal-ħajja tal-ħidma tal-imħabba tana, t-dak li aħna nitolbu li aħna namlu, nejdu, naħzbu ġesu fil ċentru Ma' waket kontemplaw il-ġesu, illi meta sar bnidem sar wieħed fostna għadda mill-passaġġ tal-familja. Ġesu kieku ma setax der fostna bħala bnidem kbira, adult, imma ġesu le. Assar bnidem bħanna rrit jaddi mill-istadji kollha tal-bnidem. Li jitnissel, li bġu li jitwilet, li jikber bil-mod, li jisir adult, li jħalli dar li jaħdem f'xi moment, jipritka momenti oħrajn, li jihdu l-ġuħ, il-bżon li jikol, li jistriħ li jibati, li mut, u jitrasforma dan kollu bil-għawmenti bil bil imiet f'ħajja ġdida. Imma jaddim il-passagġ tal-familja. U lura l-ġesu għamunek kħedina nkaħna nirs u lejħ biex nejtek kifure saqlejna. Ġesu ġijanna permezz tal-familja. U għet immorru l-ura għandu permezz tal-familja ta' Nazaret. forse dak li prinċipju li dejjem nejdu morru għan ġesu permezz ta' Marija, forse fid-dawl e tal-familja ta' Nazaret mistuni bidlu ftit immorru għan per permezz tal-familja. Eh? Li Marija mbati aparti minn din il-familja. Kina naħseb nkunu ħafna korretti jek din nejdua ġesu ġianna per mezz tal-familja ta' Nazaret u morru l-ura għandu per mezz u kol ta' din il-familja ta' Nazaret. K'interessanti li anka per mezz tal-Papa Giovanni 23 u sab deċizjoni anka tal-Papa Franġisku e il figura anka ta' San Giuseppe t aktar faqda ma' Maria. fil fatti fit talba eukaristika, il-Papa Franġisku, meta ħana nitolbu għara l-konsekrazzjoni namlu dik it talba twila sal-missirna li fejfija fija tolbu għal laqda l laqda ta' knisja fuq din l-art, laqda ta' knisja fil purgatorju laqda ma' knisja fil-qaddisina, mek tolbu anka faqda ma' Marija, l-apostli, l-qaddis tal-ġurnata, ma' l-Madonna, il-Papa Franġisku dinna biex nidonu tolbu faqda anka ma' San Giuseppe. U kem misabiħa, ġesu ġijanna per mesta familja, immorru għandu lura per mesta familja. Mela dak l-spirtu li biħi għandirizzata talba kontinua. Fikom nikontemplaw id-dija tal-imħabba vera. Fikom. Mux fġesu bis, mux fil-Madonna bis, mux f-San Giuseb bis, fikom nikontemplaw id-dija tal-imħabba vera. Kemm sabiħa zistiħi, għalix l-imħabba titlop li kunem komunita. Bħal maħalla għat-trinita, il-familja hija immaġni ta' alla trinità li mħabba nsibu għadejjem mhux persuna waħda, imma f'persuna f'relazzjoni, f'komunjoni. L-imħabba li miex f'komunjoni ma tistax tarrafa bħala mħabba. U għalhekk li imħabba vera qed jikteb il-Papa Franġisku. Mela mħabba li mhix vera u l hija vera. Nikkontemplawha fil-familja mqazza. F'kelma waħda wekk kanna l zajri illi l-familja mqadza ija ġbija, ja ija ikona tal imħabba vera li huwa trinita. Mela l-familja ija mera, rifless, tritkun rifless, mera, ikona, ġbija tal imħabba li jem fit trinita għaddisa. U xini l mħabba li jen fit trinita għaddisa li t-tirrifletti ruħa fil imħabba tal-familja? L-mħabba li jen fit trinita għaddisa jgħal-imħabba tal-għotija. il missir il li l-Nifsu l-Libben, l-Libben li jgħat li l-Nifsu l missir u l imħabba ta' bejnietom persuna l-Spirtu s-santu. Kif anka l-familja jgħak, il-raġel li li l-Nifsu l-Mara, il-Mara ta' l-anfisa l-raġel, u l-imħabba ta' bejnietom t-sarraf it tal-Uliet. Il-ġenerazzjoni tal-Uliet jgħafrott l-imħabba u emmek il-familja tiġi ġbija ikona rifless tal-imħabba vera li fitni ta' tisa. Unka wekka ħna, jek dan ftit mistoqsija, il kwalità tal-imħabba tijaj, i verament imħabba ta' otja, int mara żoġa i verament imħabba li għettati ħajtek għal zowġek, għal ulidek, int raġel mizzowġ, int verament għettati ħajtek għal martek, għal ulidek, anka intom tfal, ulid, tatu ħajjitkom u kol għal ġenituri għal familja ta'kom. L-imħabba veri għadin, l-imħabba ta' otja. Lejkom ikompli l-papa bittama induru. Għamnek ġi sens ta' interċessjoni. Induru li familja għazza ta' nazzaret biex t-interċedi għalina. Bittama induru. Mela, din it talba miex talba eżistiri għahna id namlu ek u forsi għalla għan bat jamelu. Jamel għalla. Le, it-tama tana mhijiex forsi. It-tama nisranija eżistijiet mhijiex wishful thinking. It-tama nisranija mhix forsi jista' jkun it-tama nisranija it ċertezza it It-tama hija ċerta jidina San Pawl. Mela meta aħna tolbu bit-tama mhux forsi għalle. Le, aħna nitolbu x li se jismana li tukonna d-din n-sistijie, li kum bittamanduru għetjiet il-Papa. Ġfidil daw l-dak li ħan itolbu, Iva, ħana il-mulej, nemnu b'fiduċa siħa, nistennuħ, b'dina meftuħa li il li jatina dak li għedin itolbuħ. Issa l-Papa u għek ħajpodġil u l li n għek v dal-paragrafu li mis, u għata għalb li mis il-ħajja tal-familja nisranija b partikolari familja maqqa ta' Nazaret. Ibdel il-familji u kol finħawi ta' u ċenakli ta' talb. Skejjel ta' s tal l u knijez domestiċi ċkejkni. Mela, ibdel il-familji u kol, għalix il-kelma u kol, u kol għalix fuq il-model tal-familja ta' Mela, dawn li se jitlob li għeddin nitolbu u mal-kualitajiet li fil-familja ta' Nazzaret U xinuma? l ewwel wahda li semmi l-Papa inħawi ta' da' u maħħa jorbot mill ewwel ċenakli ta' talb. Interessanti jesistie. Jesist, jesist. Laqda l-komunjoni u ċenakli ta' talb fakruni propju fi ċenaklu. Meta kienu għalb wahda fl-imkien mela maqudin jitolbu ma' Marija. ċenaklu kif kienu fl istess ħin il-familja ta' Nazaret nafu li kienet maquda. Ma kienet ċaqda mibnija sempliċiment fuq il-ġibdu umana. Għax meta għalla daħal fl istorja ta' dil-familja, insomma, ġabda xi dizgwid bejnietom, il-Madonna San Giuseppe, Giuseppe ma' ffimx minna u il-Marija, il-Madonna minn jaf minn xie u l-ħasir kollu li għaddu minnum bat meta ċetta u din s-seħaw l-missjoni inħawi ta' daw ċinak li t-talb. Għax din laqda mibnija bis fuq il-ġibdomana, pero għaqda li t-tkun mibnija fuq għalla fit-talb. U għunek eżistie xaħġa ħafna importanti. Jum man nilidu xruħna, man ningannaw xruħna. Ma jistax ikonna laqda vera fil-familji t jekk memx talb fil-familji. Ma nistax ikunna laqda vera siħa jekk memx talb fil-familja it tieni skejjel ta' sow tal evangelju Din hija espressjoni li anka l-Papa Pawlu Sitta meta mar Nazaret kien kien semmija l espressjoni li tkun skejjel ta' sow tal evangelju Skola xini, post fejn titgħallem. Mela l-familja tkun post fejn inti titgħallem l-Evangelju. Il-post fej tallem il vangelu huwa l-familja. F'munit tal-mużew, il katekizmu tal-parroċċa, għandhom sem pero man dom xe kollu missem kollu fejn aħna jitalmu l-Vangelu. L-ewel post fi aħna jitalmu l-Vangelu fil-familja. U fil-familja forsi jiktar mill l-Vangelu bħala aktib, il kontenut tija, u jitalmu l-Vangelu meħiex. Itnej li jumar ma Il-moment me taħt l-Vangelu ikun fi ċentru tal ħajja tal-familja. Naqrawħ, netolbuħ. Pero anka jkun l-eżempju li fiħin ti tara l-Vangelu jinex u li jitkom iridu jaqraw il-Vangelu il vanġelu fil-ħajja fir fil-relazzjoniet ta'kom, fil, fil, fil deċiżjonijiet ta'kom. U knejjez domestiċi ċkej jitlob il-Papa, din jespressioni jak li knisja tħob ħafna li l-familja l-knisja domestika ġifir il-knisja zaħira. ċiġifir l knisja zaħira. Ġifir fil-familja tkunem l-elementi trat li għamlu knisja. Komunitċa la knisja L-komunitata mħabba. Komunitata fidi u komunita ta' tama. Mela dawn huma tliet element importanti li jagħmlu knisja: komunità ta' fidi, komunità ta' mħabba, komunità ta' tama. Komunità li titlob imkien u komunità li tevanġelizza. Anka il-familja tkun post fejn inxandru l-ġesu u fejn il-familja jistess jissir sinjal ta' ġesu fis soċjetà Ma nix il-ħin jifru fil tal-an kollu, endur il-talba kolla pero if mu eżistijk jem da un l-espressioni talba li il-talba l-Papa jt u ma' profondi u rikki. it telet paragrafu ta' talba, familja ta' għadżeret, jall-attak tal-familja ma' jkunem esperienzi ta' violenza, ta' luq u ta' firda. Għunek il-Papa jt-dur eżistijjie. jt mela, fil-waqt li l-għu tlaqna mill-idejal, da' tkun il-familja, ġifiri s ċinaklu ta' talb, skola tal u knisja domestika. Imbat il-Papa qed nka waqt li t nitolbu nkunu realistiċi. Nafu li fil-familji hemm loġieħ, hemm id-batija. meta nħokku ma' xulxin id-dnub tagħna. U d-dnub tagħna jweġġa xulxin, is-supervja, it-tradiment, eh? Allora il papa etit la Paola la fil familji, eh? -familji ma jkunem esperienzi violenza e u ufirda li ta' farijiet eżisti li da' unsebu manka fil-familji tagħna, il-violenza, violenza fil-klim, violenza fis fil swat violenza sessuali, il-violenza. Il-violenza anka morali li inti tkisser persuna bil-klim, ma tix paga bizzejiet, memx sim ta' rizorsi, min jiddeċidu kollu xu għal-kolħat, min ma jatix kassa il-feelings ta' ħatti fil-familja. Kolla violenza li. Eluq, ma ta' persuni jinal u għal-xurxin titħol ir-rasib sa' superbia u l-firdiet. Il-firdiet kem ta' dawk li jisseparaw u l-firdiet ta' dawk li jibqaw fl-imkien ma' frudin. l-papa xetiet u kol fuq dawn fit-din talba etjatina, jalla kull min jalla kull min qat kien imwegġa jew skandalizzat, jara fil-farraċ u l-fejqan. Mela l-papa titlu il fejqan fil-familjitana. Mela il moment mela ħmetan jitolbu l-talba jitolbu l-farraċ u l-fejqan ċinu dawn it-tnejn, għalli huma tnejn differenti fara il-fejqan. U importanti, anka fil mentalità tana me ta' edin Il-fejqan huwa l eliminazzjoni ta' d-batija. Il-faraċ huwa l waqt li ċerta d-batija xidrabi tibqa fil-ħajja anka me ta' imma l-mulejtina l-għawa u l-għawa tal-spirtu biex nistu nipqunejxu dik id-batija minnar ma it-kisru. Għalek il u l-fejqan u żewġ grazzi differenti. Xidrabi l-mulej fejja iġifiri jihlisna kompletament mid dibatijak iġini, xid rabblu mulej ifarraġna iġifiri tina l-konsolazzjoni l-awwa tal spirtu tijaw li tkebbes qalbna ma tħallinix id-dannatu d-disprati ma tina l-paċi biex fil-waqt li ċerta dibatija tibqa aħna ma nit maħħa. U xid rabbi ridu narfu meta rabbi metta nitolbu mulej tina l u xid rabbi l-faraġ. U dawna nabżun nitolbu għu manka l-familja Irraba paragrafu. Familja mqazza ta' Nazaret, jalla sinodu tal-isfijiet li jmiss, ir firrawem mill ġdid f'kullħat. L-arfin tal-karattru għaddis un violabli tal-familja u l-ġmil tagħha fil-pjantalla. Mela għanna tlet affarijiet li l-papa jixti illi s-sinodu jilħak bħala għan u għetni tolbuħom bħala grazza l-alla. L-ogwel li jarraf irrawem mill ġdid f'kullħat l-arfin tal-karattru għaddis. Tu, inviolabli tal-familja, tri, il-ġimel taħħa fil talla. Il-karattru għaddis iġifiri. Iġifiri l-familja mi jieġġeja mill bniedem Il-familja ġeja minn alla. Aħna dina għet tkun diffiċli ħafna fis soċjetà tagħna li naċċettaw għax is-soċjetà tagħna nqatet minn alla u maċċettax l-alla. U allura l-familja rridnuħol huwa kif iridu aħna u mhux kif irida alla għal dajrit il-familja tkun mibnija fuq raġel u mara fi zwieċ għal dejjem miftuħ għal ħajja. Dik i il-familja kif għalla, kif podġija fl-istat naturali taħħa. Aħna zistijaj, meta ma nibqaw xinħarxu l-vej il-familja b'dak il-mod, intelfura l-karattru diz taħħa. Il-familja ma t mill-bnidem, ija minn Alla. U dinja serja zistijaj il-karattru għaddis u l-karattru inviolabli tal-familja ġifir aħna ma nistawx jesistijie inċahdu il-familja mid-drittijiet tagħha, u ma nistawx inċahdu l bniedem milli li kollu dritt għal-familja u familja kif rida għalla danu għal-karattru inviolabli ma nistawx inċahdu il-familja mid-drittijiet taħħa bħala familja u laqqas ma nistawx inċahdu individwi familja għandhom dritt, kull persuna għandha dritt tal familja U di nitolbu tolbu għaddi malla. Mela il papa jisċtiq fit tal-btana għetni tolbu biex dan il du, jgħin il-kulħat, mux l-insara, il-kulħat jgħaraf miġdijt il-karattru għaddis tal-familja, il-karattru mviolabli tal-familja, u tri, u l-ġmil taħħa fil-pjantalla, il-ġmil, il-ġmil, il-triq tazbuħija fil-pjantalla illi jirdu nħarsu lejn is sabiħ li jemm s Kemm mi sabiħ għal-familja. Fil-pjanta għalla, għal-mela għandu pjana għal-familja, għana ma sawx jinwarbu dan il-pjanta għalla. Facilment għamlu pjani soċjali soċiali l għal-familja, imma għana l-insajdu għan biex jitwajta l-pjanta għalla għal-familja. U dam l-lenti ta' zbuħija. U nipqu nitkelmu mi zbuħija familja minn kejja li għanna xie esperienzi għarsa u batija tal-familja jekk nitilfu izbuhija tagħha fil-pjan tal ċertament se nkunu sagrifiċċji. Nkunu tlifna ħafna. U di qed nitolbuha bi grazzja. Qed nitolbuha bi grazzja x'bil tagħna ma nistgħux nagħmluhom. Imbagħad il-Papa jgħalaq Ġesu Marja u Giuseppi issimgħu it-talb tagħna u waqilgħuh. Issimgħu it-talb waqilgħu żewġ affarijiet, qed nitolbuhom issimgħuna. Il-kelma issimgħuna mod ieħor għaxu ma jisimawna, ma ġifiri, għatu kasna, u għalla meta titolbu il-ħnina tijaw dejjem jitqanqal. Jisimawna, għak din il-karba, għilawħ, għilawħ, il-bżon ta' interċessjoni, li għahna neħtlu għal-xurxin, biex naqalaw għal-xurxin dak li l-mulej iġtijatina. Niftakru jizisti li ta' interċessjoni, għalla ma jatiniex għax nitolbuħ, għalla jatina It-talb u għal-kondizjoni li fieħaxna nil-għaw dak li għalla irritjatina fil-ħinatijaw. It-talb għalla ma jatini xax nitolbu, it-talb u għal-kondizjoni biex aħna nil-għaw dak li għalla irritjatina fil-ħinatijaw, għalla jatina l-kawza li xjatini jahnentu biex it-talb taħna. It-talb jina nil-għaw, għal dan il-sens jettin tolbu. U talba tala, ammen għammen miex ħagġa biex nal t-talb bija, ammen fisser jiena nemmen. L-ammen fl-aħħar talba hija statement u d-dimalla, mulej jiena nemmen dan li għedt nitlob.